Osanna il Vindabile Impira il Grigge Isammole Osanna Il Sultan d'Israel Osanna Glorica Silavina Tutti esisti Semenbello Tarragani Mandes Amna di Iema Nultana Beberica Niemaw Papa Il nome Giuvarnali che il piedi Si maglificia Poi l'na un anno Vedu a celebrazioni tra mistero tala i palmolej, iġipienu mistero talpassioni tasigna Gesù Cristo u talqammentio il duwek fina leppi Gesù daħal Gjerusalem bixi temi un daħni pil misteri. Alek, finis ki jihāgu vallna mulla inġedhu muhifkira talbindaħna al-Salvat Zulitana nimxu ora il-gure bixi al-grazzja l-għalna nisebhu ma' Cristo nisugul patija tasalitija quallħikull naħugol seljo u canolim għal għalhaj. Nid Road. Uwallna k'di appukadistak ul-għaldaħm ŧarla dis-daqo jôj p-guħaldaħ ul-għaldaħ amn Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.